Il-Gvern se jkun qed jimpenja ruħu li s-sit tal-inċident traġiku fiż-żona industrijali ta' Kordin li fih tilef ħajtu Ġan Paul Sofija f'Diċembru tal-2022 jibdlu fi ġnien pubbliku. Ħabbar dan il-Ministru Silvio Xkembri kif kompla d-dibattitu parlamentari li tisir biex jiddiskuti r-rapport tal-inkjesta Sofija. Ser nkun qed nieħu r-responsabilità u nagħti l-commitment tiegħi sabiex kif diġà kont ikkomunikajt dakinhar stess ma' Ġan Paul sabiex kif appena jiġu konklużi l-proċeduri legali biex is-sit traġiku fejn ġara l-inċident jiġi lura fil-possess tal-Indis jibdew minnu fih ix-xogħlijiet u jiġi konvertit fi ġnien pubbliku għad-unur ta' Ġan Paul Sofija. Sa dan it-tant brabta ma dak li qal l-istess rapport dwar il-proċessi tal-approvazzjoni mill-Kumitat tal-Investiment fih dan il-Malt Enterprise, il-Ministru Xkembri sostna lil membri tal-Bord tal-Kumitat u anke mill-Bord tad-Diretturi tal-Malt Enterprise tefgħu ir-riżenja tagħhom dawn flimkien mal-kap tal-Micro Enterprise Unit li wkoll l-impjieg tiegħu ġie terminat. Spjegaw ukoll kif ngħatat direzzjoni biex sakemm jitlest eżerċizzju ta' awdittjar fuq il-proċessi tal-Malt Enterprise ix-xogħol quddiem il-Kumitat tal-Investiment fih dan l-entità u l-proċessi tiegħu jibdew jitilgħu fuq il-livell ta' Bord tad-Diretturi. Min-naħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri ħabbar kif il-ġimgħa se jkun qed jiltaqa' l-ewwel darba sottokumitat imħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela biex jara twettiq ta' rakkomandazzjonijiet fir-rapport tal-inkjesta pubblika dwar l-inċident li fih tilef ħajtu Ġan Paul Sofija. Is-sottokumitat tal-Kabinett in kwistjoni se jkun qed jiġi koordinat mill-Kap tas-Segretarjat tal-Kabinett fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Glenn Mikallef. Anka inħatar sottokumitat tal-Kabinett anke bħalma ħdimna anke fi xi oħrajn li proprju ħajiltaqa' għada l-ewwel laqgħa tiegħu fejn ser nkun hemm ix-xogħol marbut ma' dawn ir-rakkomandazzjonijiet li jeħtieġ isiru. Camilleri stqarr ukoll l-investimenti riċenti mill-Gvern favur is-salvataġġ ta' persuni kemm fuq l-art kif ukoll fuq il-baħar u anke t-taħriġ tal-uffiċjali barra minn xtutna saħansitra f'sitwazzjonijiet reali jkomplu jħejju lil pajjiżna sitwazzjonijiet li jistgħu jinqalgħu. Dan differenza l-investiment li kien isir f'pajjiżna fl-2012 li llum u saħansitra mid darba aktar. Tul id-dibattitu tkellmet ukoll il-Ministru Mirjam Dalli li sostnit l-importanza tal-infurzar fis-settur tal-kostruzzjoni favur aktar sigurtà b'saħħitha u kwalità ta' ħajja aħjar. Irrimarkat l-importanza wkoll tal-implementar ta' dawk is-soluzzjonijiet li joffru l-aktar protezzjoni lil ħaddiema ta' pajjiżna. Il-bieraħ rajna kap tal-Oppożizzjoni li qal ħafna fl-istess ħin ma qal xejn għaliex fil-realtà kien diskors li fih kważi jew saħansitra ma qal xejn fuq il-bidliet li jeħtieġ f'dan is-settur u kif hu li kieku qed imexxi kien jagħmilhom. Sa dan it-tant minn naħa tiegħu d-Deputat Randolph De Battista irrimarka rieda tal-Gvern li jimplementa r-rakkomandazzjonijiet imsemmija fir-rapport tal-inkjesta, rieda kredibbli anke grazzi għal numru ta' riformi kbar li jimplementa il-Kabinett ta' Robert Abela. Jekk hawn kabinett li għandu track record ta' twettiq ta' riformi fl-iqsar żmien u riformi li ħadd ma kellu l-gazz imiss magħhom kien il-Kabinett ta' Robert Abela. Ir-riforma tal-qbiela, kirjiet antiki, ir-riformi kostituzzjonali fil-qasam tal-ġustizzja. Għalhekk iva, il-bieraħ in-nies imtlew bit-tama.